Xi darba kont nafek, xi drabi kellimtek, fejn sibt li fimt dak li Il-kidba kreattiva tieħu bosta xejriet minn novelli ir-romanzi u l-essays għal poeżija u l-lirika akkumpanjata mill-mużika. Lon Kirkhope huwa kittib żagħżugħ tal-lirika li laqa l-istedina tagħna sabiex jitkellem dwar il-Malti u dwar il-kidba tal-lirika. Fin ħadd ma seta' jifhem l-mistur f'dak sibiet. Jiena meta kont żgħir kont minn dejjem fil-mużika u fit-teatru u jisu ħassejt li l-pass li jmiss peress li kont nikteb il-mużika u għalli nibda nikteb il-lirika. U jiena nħossha bħala vantaġġ li jekk tkun qed tikteb il-mużika ta' kanzunetta u tikteb il-lirika tagħha inti stess għax tkun tista' tikkumbina il-kliem u l-mużika nara li l-proċess ikun iżjed faċli għax tkun tiktibhom it-tnejn f'daqqa. Temmewni dak li kont biex weldu dak li jsir. Bħala temi inħobb nistħarreġ ħafna temi li huma dawk it-temi soċjali tal-affarijiet li jkunu qegħdin jiġru madwarna kemm forsi minn esperjenzi personali ma kif ukoll anke ta' stejjer li ġieli nkun smajt u ngħid dan jista' jkun suġġett tajjeb ħafna biex nikteb lirika fuq u hekk noħloq iżjed diskussjoni dwar dak is-suġġett partikolari. Pereżempju waħda mit-temi li nieħu pjaċir li nistħarreġ fil-kitba tiegħi anke mhux fil-lirika biss, imma nħoss li fil-lirika toħroġ veru sabiħa hija l-imħabba ma jista' jkun li mhux l-imħabba dik li nafu biha aħna ta' kemm inħobbok u dak kollu ġifieri li huwa normalment sinonimu ma' disk li huma tal-imħabba. Ma nieħu pjaċir naqbad pereżempju tema ta' mħabba li forsi mhix daqshekk tipika u nipprova noħloq xi ħaġa ġdida jew nitkellimha minn perspettiva differenti li normalment ma nsegbux biha ġifieri. Il-kanzunetta ikklassifikata fl-ewwel post. Awtur u kompożitur Lon Kirkhope. Kanzunetta fil-kexxun tkanta Alexia Mikallef. L-esperjenza tal-poplu kienet tista' tgħid l-ewwel festival tiegħi fejn ktibt il-kliem u l-mużika tal-kanzunetta kienet l-ewwel esperjenza tiegħi. Bħala lirika xtaqt illi nitkellem dwar is-suġġett tal-eating disorders, tal-anoreksija speċjalment, għaliex ħassejt illi kien hawn daqsxejn ta' nuqqas dwar dak is-suġġett partikolari, speċjalment kanzunetti li forsi huma kanzunetti moderni li nisimgħuhom bħalissa. Allura ddeċidejt illi nikteb din l-istorja mill-perspettiva ta' dinha il-vittma li għaddejja minn dan il-problemi u nwassal wkoll melodija sempliċi ħalli nistgħu ngħidu il-focus ikun il-lirika u l-istorja innifisha. L-Għajn tal-Poplu kienet esperjenza sabaħa ħafna mhux biss għaliex irbaħna ma li tkun hemmhekk u tintaqa' ma' kantanti oħra u mbagħad wara tieħu l-kummenti anke tal-ġurija u hekk illi tgħinek ħafna u ġib esperjenza biex ovvjament tkompli taħdem u toħloq iżjed arti f'dan il-każ kanzunetti għall-futur. Nemmen li hija importanti ħafna li l-użu tal-Malti fil-kanzunetti. Ħafna drabi meta nkunu qegħdin nisimgħu kanzunetti, il-maġġoranza tagħhom ovvjament ikunu b'lingwi oħra, speċjalment bil-lingwa Ingliża. Jiena nemmen li l-lingwa tagħna hija lingwa sabaħa ħafna u hija lingwa versatili. Kien hemm żmien fejn konna naħsbu li l-Malti jinstema' daqsxejn ħarex mal-mużika, imma naħseb tul dawn l-aħħar ftit snin l-apprezzament lejn l-lingwa Maltija anke fil-qasam tal-mużika qed jiġi iżjed apprezzat. U nemmen li hija l-lingwa tal-poplu tagħna hija l-lingwa nazzjonali u jiena
bħala awtur jiena anke bħala persuna nitkellem bil-lingwa Maltija, allura nħoss illi sabiħ ħafna li naqsam il-lirika tiegħi u l-arti tiegħi bil-lingwa li naħseb biha. Irrid ġismi lura u fl-aħħar irnexxieli nieqaf not u fl-ikel qed inżid bil-mod il-mod fuq riġlejja bdejt inqum daqshekk ikel fil-kexxun li inkompli ngħix iddeċidejt nagħmel post għalik issa jibdejt lilek naħbik fil-kexxun biex met oħrajn jixtiequ ma jsibux. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.